Jekk għal ħadd ieħor intom meqjusin bħala żejda, għall-Partit Nazzjonalista intom tfissru ħafna. Aħna nafu x-xogħol ma jaqta' xejn li tagħmlu għall-komunità Maltija. Il-bibien tagħna miftuħin għalikom biex nisimgħu l-ħolm tagħkom u nwettquhom għal Malta aħjar. Kien dan is-sentiment tas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino u l-kandidat Ivan Castillo f'diskorsi li saru waqt l-attività politika li nżammet biswiti rotunda fil-Mosta. Michael Piccinino qal li diversi persuni ġimgħa wara l-oħra jitkellmu mal-Partit Nazzjonalista u jfaħru l-proposti li qed jarawhom li se jagħmlu differenza pożittiva f'ħajjithom. U kompla li din jipprova ċara li l-Partit Nazzjonalista qiegħed hemm biex jisma' u jgħin lin-nies, bidifferenza l-Labor li qiegħed hemm biss biex jgħin lil tal-qalba. Mal-Partit Nazzjonalista inti ta' fejn jgħat. Aħna qegħdin hawn għalik. Aħna mhux qegħdin hawn biex naħdmu għalina nfusna jew għall-benefiċċju ta' ġieħbib tagħna. Aħna ma naqalawx 28,000 euro fix-xahar u bil-wiċċ tost niġu ngergru għaliex xi kultant ikollna naħdmu xi ħadd. Aħna impenjati bil-ħidma tagħna sabiex int ikollok kwalità ta' ħajja aħjar. Ħalli jkollna pajjiż illi jerġa' jikseb ir-rispett. Pajjiż illi jkun b'saħħtu għal dawk tal-preżent imma wkoll għal ġenerazzjonijiet futuri. Min-naħa tiegħu Ivan Castillo saħaq dwar l-importanza li wieħed ikun man-nies u jifhem lin-nies. U għalhekk li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed jagħmel dan biex jagħti politika ġusta. U qasam numru ta' stejjer ta' dawk il-persuni li jiltaqa' magħhom fosthom dawk il-ħaddiema li bilkemm qed ilaħqu minn xahar għal xahar, mod speċjali dawk il-pazjenti li għandhom bżonn apparat mediku. Iżda l-Prim Ministru idawwar wiċċu naħa l-oħra l-poplu Malti u għawċi u jgħin biss lil dawk tal-qalba. Dan ma sabx flus għal dawn il-pazjenti, għal dawn ma kellux, pero għal Stewart 120 miljun sab, għal tal-qalba, għal dawk. Għal persons of trust, għal dawk sab, għal konsulenzi sab, 28,000 għalih sab. U hekk kif issa bdiet kampanja elettorali huma saħħu li l-bidla meħtieġa fil-pajjiż tista' ssir permezz tal-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Bernard Gregg u għalhekk li stiednu lill-poplu Malti u għawċi biex jgħinu ħalli din il-bidla verament isseħħ.